Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Fuq tronno li rajt wieħed bil-qeda li jqimu l-qtajja kollha tal-anġli jannu bleħen wieħed u jtennu araw lil dak li s-saltna tiegħu hija imfaħra għal dejjem. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa kif inhu xieraq narblu ftit il-kuxjenza tagħna, nitolbu maħfra sinċira lil Alla u nitolbuh biex jenna u nwarbu kull ħażen li jista' jfixkilna fil-mixja tagħna lejh. Inti salvazzjoni ta' min jittama fik, mulej ħnina. Inti tama ta' min imut fidejk, Kristu ħnina. Inti jena tal-qaddisin kollha, mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubitna u jwassanna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Dil-Quddis jab suffraġġju tal-familja Demek. Fil-ħnina tiegħek mulejati wiedena talpum li tagħna, għamel li naraw sewwa x'għandna nagħmlu u li jsejħilna nkompluh sal-aħħar. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Bidu tal-ewwel ktieb ta' Samwel. Kien hemm raġel minn Ramatajam Sofim, mill-muntanji ta' Efraim, li kien jismu Elkana, bin Ġeroham, bin Elihu, bin Tohu, bin Suf minn Efraim. U kellu żewġ nisa, waħda jisimha Anna u l-oħra Penininna. Penininna kella uliet, imma Anna ma kellix uliet. Min sena l-oħra dan ir-raġel kien jitla silu mill-belt tiegħu biex jadura lil mulej tal-eżerċiti u joffru ilu sagrifiċċju. Kien hemm iż-żewġ uliet ta' Eli, Ħofni u Fineħas, assisin tal-mulej. Ġara li f'jum minnhom Elkana offra s-sagrifiċċju u ta' isħma lil martu Peninna u lis-subien u l-bniet tagħha l-koll. Imma lil Anna għalkemm kien iħobbha ta' sem wieħed biss għax il-mulej kien għalqilha ġufa. Il-mara l-oħra kienet tinkija u tweġġaħħa għax il-mulej kien għalqilha ġufa. Hekk kien jiġri kull sena. Kull meta kienu jitilgħu id-dar il-mulej, hekk kienet tħobb tinkija. U Anna kienet taqbad tibki u ma tikolx. Darba żewġ Elkana għalilha: Anna, għaliex qiegħda tibki u għaliex m'intix tiekol? Għala int qalbek sewda, minix jien aħjar għalik minn 10 uliet? Il-kelma tal-mulej. Ħajr lill-Alla. Għas-salm responsorjali wieġbu lilek mulej nofri sagrifiċċju ta' ratt il-ħajr. Ngħidu lilek mulej nofri sagrifiċċju ta' ratt il-ħajr. Xirot lill-mulej għal-ġid kollu li jagħmel miegħi. Nolli l-kalċi tas-salvazzjoni u isem il-mulej insejjaħ inwieġbu lilek mulej nofri sagrifiċċju ta' ratt il-ħajr. Intemm lill-mulej il-wedit tiegħi quddiem il-poplu tiegħu kollu. Lilek nofri sagrifiċċju ta' ratt il-ħajr u isem il-mulej insejjaħ inwieġbu lilek mulej nofri sagrifiċċju ta' ratt il-ħajr. Intemm lill-mulej il-wedit tiegħi quddiem il-poplu tiegħu kollu fil-btieħi ta' dar il-mulej ġo nofsok Ġerusalem
nejdu lilek mulej nofri sagrifiċċju ta' ratti l-ħajja. Nqumu għall-Evanġelju. Alleluja. Iż-żmien huwa mitmum u s-saltna ta' Alla waslet, jgħid il-mulej. Indmu u emnu fl-Evanġelju. Alleluja. Il-mulej ma'kom għadem l-Evanġelju skont San Mark. Wara li arrestaw lil Ġvanni, Ġesu mar il-Galilea ixandar l-Evanġelju Alla u jgħid: iż-żmien huwa mitmum u s-saltna Alla waslet. Indmu u emnu fl-Evanġelju. Waqt li kien għaddej minn xatt il-baħar tal-Galilea, lemaħ lil xmun u l-ħuħ Indri edin ikalaw iġbik fil-bahar għax kienu sajjida. U Ġesu għalilhom: ejja warajja u nagħmel minnkom sajjida tal-bnedmin. U minnu fih telqu ġbik u marru wara Ġesu. Wara li mexa ftit ieħorra lill-ġagbu ta' Zebedew u lill-ħuħ Ġwanni fid-dajsa edin isewwu ġbik. U minnu fih sejħilhom. Huma telqu lil missierhom Zebedew fid-dajsa mal-lavranti u marru wara Ġesu. Il-kelma tal-mulej. Nagħmlu ħsieb qasir fuq il-Vanġelu. Mela fis-sejħa tal-Apostli naqraw kif dawn il-persuni li għadna kif rajna ħallew warajhom xi ħaġa u anke ħallew persuni li kienu eżis għalihom. Għaliex? Għax għarfu li dak li Ġesu kien qiegħed iwedhom kien bilwis iktar prezzjuż. U allura llum permezz ta' din is-silta Ġesu qed jistieden lili u lilek. Għalfejn? Biex nimxu warajh. Fil-waqt li qiegħed ifakkarna li ma nistgħux nagħmlu dan jekk għadna marbutin mal-istess dnub tagħna li forsi qed jifridna minnu u mhux jaqadna miegħu. Importanti ħafna l-ikbar għadu li għandu l-bniedem huwa dnub għax id-dnub ibedna minn Alla. U allura importanti ħafna li aħna nissiltu kemm jista' jkun biex aħna dan id-dnub nirbħuh, ix-xitan nirbħuh. Għalilna Ġesu biex nirbħuh permezz tas-sakrifiċċju u permezz tat-talb. U allura l-kol kemm aħna mela illum irridu bis-serjetà naraw x'inhuma dawk l-affarijiet jew forsi persuni li għadin jifirduna mis-sejħa li qed jagħmilna Ġesu sabiex nimxu warajh. U meta Ġesu eżis isejħilna mhux inġibu l-iskużi għax u imbagħad u ma niflaħx. Jekk Ġesu sejjaħlek sinjali jrid xi ħaġa minnek. Kif għamlu l-Apostli fl-aħħar mill-aħħar mhix ċajta fil-li qegħdin madwar ix-xatt jirranġaw ġbieki tagħhom, jgħaddi Ġesu jgħidilhom tridu tiġu warajja. U dak ma għadux iġibu qudiem għajnejhom familji, xogħol u l-kumplament. Għax għarfu li jekk Ġesu iridek miegħu lest li tħalli kollox u timxi warajh u ma jiddispjaċikx. Għaliex għax aħna kollox fuq kollox ma jkunx hu. Aħna x'aħna? Xejn. Għalhekk nitolbuh lil Ġesu u ngħidulu mulej Ġesu, għatini l-kuraġġ li neħtieġ biex nibqa' nimxi warajk bil-fedeltà u bil-ferħ.
bil-wiefa. Għal min jindem u jemmen l-Evanġelju imxandar minn Ġesu tħabbira ta' ferħ, nitolbu lill-Alla l-Missier il-bidu ta' kull ħajja u tieba billi ngħidu għatina mulej il-grazzja tiegħek. Sabiex il-Knisja jew ix-xandar din is-sena ta' grazzja tkun għal bnedmin kollha sinjal ħaj ta' tama nitolbu. Sabiex dawk li għandhom responsabilità fis-soċjetà iħabirku ħalli jinelbu l-inġustizzi u timbena relazzjoni ta' paċi bejn il-bnedmin nitolbu. Sabiex il-morda li x-xjenza umana ma tistax tfejjaq ikomplu jittamaw fik li tista' kollox nitolbu. Sabiex aħna l-koll nilqgħu il-kelma tiegħek u kull ma titlob minna ħalli fl-imkien miegħek nibnu saltnatek fid-dinja nitolbu. U fl-aħħar nagħmlu it-talba personali tagħna. Mulej da żmien ta' l-eternità inraddulek ħajr għal dan żmien ta' grazzja li inti qed toffrilna mill-ġdid biex aħna nduru lejk. Għamil li aħna nisimgħu leħnek u ma wabsux il-qalb tagħna imma nisimgħu minnek bi Kristu Sidna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li din nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-inmamlum li ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu, kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li din nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna, li wniedma qudiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddafni mulej meħżuniti, midnub tiegħi naħħili. Itolbu ħuti biex dan is-sakrifiċċju tejju tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej l-offerta tal-poplu tiegħek u għamel li bija nitqazzu u naqlgħu minn għandek il-ġid li nitolbuk bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l-fuq, niżgħu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Xieraq tassew li nraddulek ħajr tajjeb u sewwa li nfaħruk Missier Qaddis, għax inti waħdek Alla ħaj u veru qabel kull żmien u tibqa' dejjem u tagħmmar f'dawl fejn ħadd ma jista' jersaq. U int li inti waħdek tajjeb u għajn tal-ħajja għamilt ħlejja tiegħek biex timlihom b'kull barka u tħenni lil ħafna minnhom bid-dija tad-dawl tiegħek. Quddiemek għalhekk jinsabu qtajja blat tanġli li lejlu nar jaqduk, jitaxqu bis-sebħ tiegħek u bla jeda jsebħuk. Magħhom nissieħbu aħna wkoll u flimkien maħlejak kollha tal-art u bleħinna jifaħruk, nistqarru u nfaħru ismek u ntennulek l-innu. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti.
isbetu l-art mimlija bil-glorja tijek. Osanna fil-ola tasmewit, imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-ola tasmewit. Infaħruk Mr. Qaddis għal-kobor tijek, għall-erf u l-imħabba li bijom inti għamilt kollox. Ħlaqt il-bnidem xbija tijek, fdajtlu fidajh id-dinja kolla biex jieħu ħsieba. Ħalli jaqdi lilek waħdek ħalleq tiegħu u jisaltan fuq il-ħlejak kollha. U meta ma qaċa rida tiegħek u tilef il-ħbiberija miegħek, inti ma tlaqtux fil-jasar tal-mewt, imma ħennejt u waqaft ma' kulħadd biex kull min ifittxek isibek. Kemm il-darba minn rajk tħalt f'patt mal-bnedmin u bil-profeti raw intom jistennew is-salvazzjoni. U int, Mr. Qaddis, hekk ħabbejt tad-dinja. Li meta waslet il-milja ta' żminijiet, battinna libnek il-waħdini Salvatur tagħna li sar bniedem mill-Ispirtu Santu, twilet minn Marja Verġni, għadda ħajtu fostna u kien bħalna f'kollox minn barra fid-dnub. U wassal b'xarat tajba tas-salvazzjoni lill-imsejknin, il-fidwa lill-imjasrin, il-ferħ lill-imniktin, biex itemm il-ħsieb ta' imħabtek tal-irnifsu għal-mewt u bil-qawmin tiegħu mill-imwiet qeret il-mewt u ġeddet il-ħajja. U biex aħna ngħixu mhux aktar għalina nfusni malih li mitwir xoxta għalina, minn għandek missier fuq dawk li jemnu, bat bħala l-aqwa doll l-Ispirtu Santu biex itemm fid-dinja l-ħidma tiegħu u jagħti l-milja tal-qdusija. Nitolbu għalek mulej li l-istess Spiritu Santu joġbu jqaddes daw l-offerti biex isiru il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu għaċ-ċelebrazzjoni ta' dan il-misteru kbir li joħallinna bħala patt tal-dejjem. Kif waslet is-sija li jkun imsebbaħ minnek Mr. Qaddis u li kien ħab lil tiegħu li kif fid-dinja ħabbhom għall-aħħar u huma jieklu ħajl ħobs birek qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbok u nadrak. Ekku kol ħal kalċi bl-imbit, raddi l-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu jxorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbok u nadrak. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mewt tiegħek mulej. Għalek mulej aħna u niċċelebraw it-tifkira tal-fidwa tagħna. Niftakru fil-mewt ta' Kristu fl-inżul tiegħu fl-imwiet. Nistqarru l-qawmin tiegħu għal-ħajja u jitluh fil-lemen tiegħek. U aħna u nistennew ħiġi fil-glorja. Nofrulek il-ġisem u d-dem tiegħu, is-sakrifiċċju li joġob lilek u li jiswa s-salvazzjoni tad-dinja kollha. Ħares mulej lejn il-vittma li inti nnifsek ħejjej tal-Knisja tiegħek. Għamel fit-tiba tiegħek li daw koll li jieħdu sem minn dan il-ħobs u minn dan il-kalċi l-Ispirtu Santu jaqqadhom f'ġisem wieħed u jsiru vittma ħajja fi Kristu
għat-tifħir tal-glorja tiegħek. Ftakar mela mulej f'dawn kollha li għalihom qegħdin nofru dan is-sakrifiċċju. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet kollha tad-dinja, il-Ministri tiegħek kollha, dawk li qegħdin jagħmlu l-offerta u dawk li hawn madwarna, il-poplu tiegħek kollu u l-bnedmin kollha li jfittxuk b'qalb safja. Ftakar ukoll mulej f'dawk li mietu fis-slim ta' Kristu u fil-mejtin kollha li inti taf il-fidi tagħhom. Lienna l-kollu lidek Missier Ħanin, għatina li mal-Verġni Mqazza Marija, ma' San Ġużepp Żewġa, ma' San Ġwan Battista, mal-Apostli, mas-Saċerdot San Ġorġ Preka, mal-qaddisin kollha, inkun nistgħu niksbu l-wirt tas-sema fis-saltna tiegħek, fejn mar-rejak kollha meħlusa mit-taħsir tad-dnub u l-mewt insebħuk bi Kristu Sidna li bih inti tfawar id-dinja kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Alla tagħna huwa Missierna, Missier li jħobbna, Missier li għadirna fin-nuqqasijiet tagħna, Missier li lest li jenna. Għalhekk bil-fiduċja u bil-fidi ejjew nitolbuh bl-istess talba li għallimna u għastess ngħidu flimkien. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru lil minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħajja. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-Missier bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan huwa Kristu li ġwanna qal fuqu, dan hu l-ħaruf tal-Alla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf, mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Żdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem.
id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Grazie, Signor Allah. Nħobbok, Signor Allah. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. O Alla li tista' kollox, fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex bħalma inti ġeddidna bis-sagramenti tiegħek, hekk ukoll tagħmel li naqduk kif jixraq billi ngħixu ħajja li toġbok bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispiritu Santu. Nfaħru lil Marija, tal-Alla u tal-bnedmin, nannula li zibaħanja bil-fer taqlu bisafin, Marija ħanina min qalbna nitolbuk, għallimna dejjem iżjed ta' wliedek inħobbuk. Morru fil-paċi ta' Kristu.